dak li kell tas-sema. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. It-tislima ta' Ġesu ħaj tmur għal kull wieħed u kull waħda minkom. Issa li tħallna f'dan is-santwarju id-dedikat lil Madonna, tatna grazzja li mill-qrib u mill-bogħod naslu hawnhekk, ejjew niftħu qalbna u nidħlu fina nfusna f'din il-kelma talla li se nisimgħu li turina l-fiduċja li għandu jkollna f'Alla u f'xulxejn. Ejjew nitolbu maħfra mid-dnubiet u l-ħtijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox, lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb bil-klim u bl-emil billi ħallejt dmirijieti. ħtijatijej, bl-akbar ħtijatijej. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, flimkien glorja l-Alla, floli ta' smewiet, paċi fl-art, il-bnedmin ta' rieda tajba, infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan ta' sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-nubiet ta' dinja ħenna għalina, int li tneħħi id-nubiet ta' dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina, għax inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Waqt li nitolbu għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju, nressaq f'riġlejn il-Madonna l-intenzjonijiet kollha tagħkom, anke ta' dawk in-nies li huma ħafna li bħalissa jkunu qegħdin issegwuna, partikolarment it-telespettaturi ta' UTV. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, int fawwart jubitek fuq dawk li jitolbuk. Inti tagħtihom aktar milli jistħoq ilhom. Inti tagħtihom aktar milli jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna l-ħniena tiegħek. Aħfrilna ħtijietna sa ma naslu għal ħajja vera. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-mulej Alla qal, mhux sewwa li l-bniedem jibqa' waħdu, ħanagħmillu għajnuna toqgħod għalih. U l-mulej Alla sawwar mill-art annimali selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u ġibhom quddiem il-bniedem biex jara x'isemmihom. U skont ma jkun il-bniedem semma lil kull ħlieqa ħajja dak ikun isimha. U l-bniedem ta' isem lil kull bima u l-kull tajra tal-ajru u l-kull annimal selvaġġ. Imma għall-bniedem ma nstabet ebda għajnuna toqgħod għalih. U l-mulej Alla tafa' nasa tqila fuq il-bniedem u dan raqat. U ħadlu waħda minn kustiljih u floka mliħ bil-laħam. U l-mulej Alla sawar il-kustilja li kien ħam il-bniedem f'mara u ġiba lill-bniedem. Imbagħad il-bniedem qal,
din id-darba dini għadma minn għadmi u laħam minn laħmi. Għalek tissejjaħ mara għax mir-raġel ittieħdet hi. Għalek ir-raġel ħalli l-missieru lill-ommu u jingħaqqad ma' martu u jsiru f'ġisem wieħed. Il-kelma tal-mulej. Salm responsoljali. Iberikna l-mulej il-jiem kollha ta' ħajjitna. Ħini kull min jibżam il-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu. Mix-xogħol ta' jdejk inti tiekol, ħini jien tuq risqek tajjeb. Iberikna l-mulej il-jiem kollha ta' ħajjitna. Martek tkun bħal dili għammila fl-irkejjen ta' darek u lidek bħal xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Iberikna il-mulej il-jiem kollha ta' ħajjitna. Ara kif ikun imbirek il-bniedem li jibżam il-mulej. Ibirek il-mulej minn Sijon. Iberikna il-mulej il-jiem kollha ta' ħajjitna. Jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha. Jalla tara wlid u lidek slim għal-Iżrael. Iberikna l-mulej. Qari mill-ittra lill-Lut, Ħuti. Lil dak li għal fit ta' żmien kien imniżżel ftit inqas mill-anġli lil Ġesu, aħna issa qegħdin narawh imżejjen fil-glorja u l-ġieħ minħabba fil-mewt li jubata. Biex għal grazzja ta' Alla il-mewt li daq tkun għal ġid ta' kulħadd. Għax kien jixraq li Alla li għalih u bih sar kollox, waqt li jwassal ħafna wlied għal glorja jagħmel li l-awtur tas-salvazzjoni tagħhom ikun perfett bis-saħħa tas-sofferenzi. Għax kemm dak li qaddes u kemm dawk li jiġu mqaddsin il-koll huma mill-istess wieħed u għalhekk Ġesu ma jistħix isejħilhom Ħutu. Il-kelma tal-mulej nroddu ħaj l-Alla. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Lill-Alla għadu ħadd maraħ, imma jekk inħobbu l-xulxin u jgħammar fina u imħabtu issib il-milja tagħha fina. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien resqu xi Fariżej lejn Ġesu u biex iġarbuh staqsewh jekk raġel jistax jitlaq il-martu. Weġibhom u qal: x'ordnalkom Mosè? Qalulu: Mosè ta' il-permess li wieħed jagħmel il-kitba tad-divorzju u jibata. Imbagħad weġibhom Ġesu: minħabba l-ebbusija ta' qalbkom kitbilkom dal-ordni. Iżda sa mill-bidu tal-ħolqien Alla għamilhom raġel u mara. Għalhekk mela raġel iħallu l-missieru u l-ommu u jingħaqad ma' martu u tnejn isiru ġisem wieħed. Għalhekk mhumiex iżjed tnejn imma ġisem wieħed. Mela dak li jgħaqqad Alla m'għandux jifirdu il-bniedem. X'ħin daħlu id-dar, id-dixxiepli reġgħu staqsew fuq dan u qalilhom: min jitlaq il-martu u jiżżewweġ oħra ikun ħati ta' adulterju kontra l-ewwel waħda. U jekk mara titlaq il-żewġa u tiżżewweġ ieħor tkun ħatja ta' adulterju. Ġibulu quddiemu xi tfal ċkejknin biex iberikhom. Iżda id-dixxiepli tiegħu qabdu jgħajtu magħhom. Ġesu meta ra hekk inkorla u qalilhom: ħalluhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi, iżommuhomx
għax ta' minu bħalhom hija s-saltna ta' Alla. Tassew ngħidilkom li min is-saltna ta' Alla ma jilqaħiex bħal tifel ċkejken ma jidħolx fija. Imbagħad ħaddanhom miegħu u qiegħed idejh fuqhom u berikhom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Bil-qari tal-Evanġelju nindafu minn dnubietna. Meta dan il-ktib il-kbir beda jinkiteb, l-ewwel ktib huwa l-ktib tal-Ġenesi li minnu qrajna silta il-lejla, hemm miktub mhux sewwa li l-bniedem jibqa' waħdu. U minn hemmhekk telqet l-istorja ta' mħabba, ta' relazzjoni bejn raġel u mara illi tant drabi feruta għax wieħed jitlaq il-missieru l-ommu, raġel u mara jingħaqdu flimkien u hawnhekk il-kelma tgħid isiru ġisem wieħed. X'irid iwasslilna Ġesu bil-kelma li tagħna llum, partikolarment mill-ewwel qari u l-Vanġelu? Hemm sens ta' fiduċja. Ma jkunx hemm żwieġ, koppja jew ħbiberija jekk il-fiduċja tintilef. Jekk tingidem darba ma nistax nafdah. U ħafna drabi aħna x'ngħidu fuq relazzjonijiet fuq ix-xogħol, relazzjonijiet fil-familja, relazzjonijiet bejnietna. Illum Fader ma tista' tafda. Illum Fader ma tista' tafda lil ħadd. Jgħiduli għax isħab, għax aħna konna sħab, isħab ta' feqijiet hemm fuq. U propju il-Vanġelu tal-lum jitlob dik il-fiduċja u mbagħad fl-aħħar tiegħu isejjaħ tifel żgħir u jgħid isma' l-fiduċja tagħkom mhux childish imma childlike bħal ta' dat tifel ċkejken li jafda. Ħammorru bil-mod. Għalfejn qed jgħidulu lil-mara meta tista' tibata. L-ewwel nett meta qegħdin fil-liġi ta' Mosè li hemm restrizzjonijiet biex mara ma tibatiex, diġà kienet xi ħaġa. Għax stmata daqs oġġett. U allura li fil-kelma ta' Alla kien hemm interpretazzjoni ta' affarijiet, realtajiet li bija relazzjoni m'għandix titkisser, m'għandix titfarrak, imma l-interpretazzjoni kienet wiesa ħafna. Kien hemm żewġ skejjel fl-interpretazzjoni tal-liġi ta' Mosè. Waħda tar-Rabbi Xammaj, dar-Rabbi kien jgħid, isma' kien naqra iktar riġidu, tibatix għal xejn, tagħtix il-kidba tad-divorzju għal xejn. Imma mbagħad Rabbi Hillel, Rabbi huwa l-imgħallem tal-Lut, kien jgħid anke taħraqlek il-minestra tista' tibata. Kien iktar ta' komma wiesa. Imma kien hemm dawn iż-żewġ skejjel u allura rridu nifhmuha dejn għaliex lil Ġesu qalulu isma' ħej, Mosè imminti xtejt u ġabuh daru mal-ħajt. U dak il-ħin Ġesu qal mhux hekk kien fil-bidu, raġel u mara Alla għamilhom u għaqqadhom u berikhom. Kien minħabba l-ebbusija ta' qalbkom. U din hija kelma sklerokardija bl-oriġinal, l-ebbusija tal-qalb li għandna bżonna. Ħanitkellem fuq kelma waħda. Jekk Ġesu hawnhekk qed jitkellem mill-fiduċja fil-ħbiberija, immiktar mill-fiduċja fiż-żwieġ jew bejn il-koppja, ħanitkellem minn kelma waħda. Jekk hemm il-gideb, jekk hemm it-tawwiċ,
jekk hemm il-ħabi tintilef il-fiduċja. U hekk naf koppji u nies li huma mweġġejn għax Fader gidibli, għax sibt il-messages, għax imbagħad indunajt, għax imbagħad dak li qaluli kien veru jew ma kienx veru. Mhux sewwa li jkollna suspetti meta m'għandux ikun hemm suspetti, għax hawn min ibagħat b'dil ħaġa u relazzjoni tkissirha jkun fiha ħafna tbatija. Imma mhux sewwa li minħabba l-ebusija ta' qalbi jien intellef il-fiduċja fl-imħabba, fir-rapport, għax imbagħad bil-fors tgħid ma baqa' xejn. Jien ngħidlek inħobbok imma f'moħħi għandi l-ħadd ieħor. Jien ngħidlek inħobbok imma għandi ħajja doppja. U l-bniedem iktar ma jikber, iktar jinduna kemm ikun żbalja meta jkun gideb għax ikun qallek lilek inħobbok imma deep down fil-fond ta' qalbu ikun qed jikdeb. Titfarrak minn ġewwa. U hawnhekk kif ħanibnuha il-fiduċja u l-imħabba? Nibnuha fuq ir-rapport li hemm falla. Falla Trinità, Missier, Iben u Spiritu Santu, hemm din l-għaqda tal-imħabba. U di l-għaqda intwerit fi Kristu, illi għandu fiduċja fejk. Anki jekk inti tlift il-fiduċja f'kulħadd, Alla għadu jemmen fejk u għandu l-fiduċja fejk, anke meta tiżbalja u għalhekk realtà tista' terġa' tinbena. Għalhekk xi ħaġa li tkun tfarket minkejja li tkun imġelġla u imxelfa, Alla jista' jaqgħadha bil-grazzja tiegħu. Alla jista' jimlija bl-imħabba tiegħu, imma kollox jinbena fuq il-fiduċja u għalhekk il-Vanġelu jispiċċa fuq dak it-tfajjel ċkejken. Tifel ċkejken lejn missieru lejn min iħobbu imur jinxteħed f'diraj. Alla hekk jilqana. U aħna niġu tapinu u ħafna minna nagħmlu għażla li nkunu ħdejn din l-om għax għalkemm hemm barra ma nista' nafda lil ħadd ħafna drabi lil Alla tiegħi nafdah. Għax hu jafdani, għax hu għandu fiduċja fija, għalux hu li jħobbni. U l-Madonna qed tmexxini u tmexxi l-kull wieħed u waħda minna l-iktar int li qed tismani u tgħid imma jeqtajt qalbi. Le, jekk qtajt qalbek minnek innifsek għax ħadd ieħor għamillek xi ħaġa u qtajt il-fiduċja tiegħek fl-oħrajn, titlifx il-fiduċja tiegħek f'Alla għax Alla għadu jemmen fejk u l-Madonna lesta taqbadna minn idejna biex toħodna għandu it-triq, il-verità u l-ħajja. Għax mhux sewwa li l-bniedem jibqa' waħdu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox. Ħala is-sema u l-art. Dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-Missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin għal-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni sar bniedem. Salbuha għalina bata taħt Ponzju Pilatu. Mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet. Tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-Missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmelha mill-ħajjin u l-mejtin. Ma jkollix tmiem, l-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li jumu mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Iben u tkellem fom il-profeti. Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistaqarma mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet. Nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew issa nresqu lil mulej bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu
it-talb tagħna. Nistieden mhux biss lill-kbar biex issa naqdu qalbna bl-istorja tagħna ma' Alla, imma anke t-tfal. Jekk Ġesu qed jgħid ħalluhom it-tfal, ġibuhom it-trabi l-Knisja. It-tfal ġibuhom minn duċkejkni. Din hija d-dar tal-familja ta' Alla. Għalhekk nistieden it-tfal li hawn preżenti jagħmlu l-ewwel talba. Li għandha tkun it-talba għall paċi. Dan ix-xahar tar-Rużarju. Il-Madonna qed terġa' tnewwilna l-kuruna tar-Rużarju. Id-dinja għandha bżonn ħafna talb. Bħalissa meta aħna qegħdin hawnhekk hemm ħafna tbatija hemm barra, partikolarment fejn hemm il-gwerra. Nitolbu għal paċi fid-dinja, il-paċi f'Malta, il-paċi f'qalbna, il-paċi fil-Knisja u l-paċi fid-dinja. Nitolbu. Spiritu Qaddis, nitolbuk għal familji. Kemm familji jgħaddu minn diffikultà ta' separazzjoni, firda, violenza domestika, fid-dmuħ ta' kull mara jew kull raġel hemm id-dmuħ ta' Alla fis-swat tal-vjolenza taħt is-saqaf tad-dar. Nitolbu għat-tfal li jbatu l-iktar minn dawn il-firdiet biex ma ssirx pika bejn koppja li tinfiret u l-iktar li jbatu jiġu vittmi iktar mill-koppja jsiru l-uliet għax inweġġew il-xulxejn u l-innanniet bijhom. Għal dan nitolbu. Ismana. Illum jum l-għallima mad-dinja kollha. Tolbu għall-istudenti tagħna, tolbu għall-formators, l-edukaturi, hekk biex napprezzawhom u nibżgħu għalihom. Ħafna minnhom żgur li jaqdu d-dmir tagħhom. Nitolbu għal din missjoni u vokazzjoni. Nitolbu. Tolbu l-Madonna tar-Rużarju għas-saċerdoti tagħna. Wieħed mis-saċerdoti li jiġi jgħin hawnhekk fis-santwarju, Fader Edward Vella llejla l-isqof qed jagħtih il-pussess ta' parroċċa l-iktar żgħira ta' djoċesi, ma sinifikattiva, il-parroċċa tas Salvatur, il-parroċċa ta' Kristu Ewkaristiku Salvatur tal-Asri. Nitolbu għalih u għall-kappillani u nitolbu għall-isqof tagħna li għada jibda l-vista tiegħu fil-parroċċa tal-Munxar. Nitolbu, ismana. Familja li tkun magħna tilfu lill-missieru, għaw min għandu l-ommu qiegħda l-isptar, għaw min irċieva riżultat fuq saħħtu. Illum ġew ħafna nies hawnhekk, ħafna rċevew il-qrar u sptar hawnhekk tar-ruħ. Hekk nitolbu lil Alla u nirringrazzjaw permezz ta' Omna Marija għal kull wieħed u għadha minnkom, l-aktar intom li qed issegwuna mid-dar u bil-qalb insellmula u ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, fi tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art, xogħol il-bniedem, minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, fi tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott id-dilja, xogħol il-bniedem, minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerti għas-sagrifiċċju imwaqqaf bordni tiegħek. Kompli fina l-emil tal-fidwa
qaddisna b'dawn il-misteri tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq u niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej missier qaddis, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna, dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għall-glorja tiegħek bla qies, inti twieżen lilna bnedmin dgħajfa mill-istess natura dgħajfa tagħna u tader u tħenna l min jintilef biex mnejn ikun ġarrab it-telfien twassallu s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk ninaqdu mal-anġli l-ħbieb li għandna fil-ġenna u flimkien magħhom infaħruk u bil-qalb intennulek. Qaddis. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata u minn rajħ ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabbru u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja, għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr għax int oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li qed nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Franġisk, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. U issa nitolbuk tiftakar f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk, insebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kemm aħna xortina tajba, Ġesu reġa' ġie għax għandu fiduċja fina. Ejjew naħdmu biex tissaħħaħ is-sinċerità fil-familja ċkejkna tagħna, fil-familja tal-Knisja u tinqeret il-mibeda u l-vjolenza fil-familja tal-bnedmin l-aktar fejn hemm il-gwerer. Nitolbu missierna
tridien. Ħobżna ta' kuljum, għatina l-lum. Aħfrilna d-nubietna, bħal ma naf, bil-minuqati. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħinina tijak paċi fi żmienna. Inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-apostli qed tgħidu lilna, inħallilkom is-sliem, natikom il-paċi tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek hawn rappreżentata f'dawn il-familji. Għatija sliem, għatija l-għaqda li inti trid fint li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxejn. Sa nibqgħu bil-wieqfa sal-ħin ta' tqarbin, saċerdot qasam il-ħobs l-Ewkaristija waqt li ngħidu ħaruf tal-Alla. Dan hu l-ħaruf tal-Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda.
Iju issa fi skitt ta' qalbna nirringrazzjaw il-Ġesu. Nadurawh. Dik l-Ewkaristija huwa ħaj u qiegħed magħna. Tassew mhux sew li l-bniedem jibqa' waħdu. Għandna lilu. Dejjem magħna. Nqumu bil-wifqa, glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla. Nitolbu. Atina u Alla li s-sagrament li bih tqarbilna ikun l-ikel, ikun ix-xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu Sidna. Infakkarkom li qegħdin fix-xahar tar-Rużarju u għalhekk nieħdu f'idejn iktar l-arma tal-kuruna tar-Rużarju u fil-għaxija hawnhekk fis-santwarju dejjem tingħat it-talba tar-Rużarju mqaddes. Min jista' tiġu ftit qabel fis-sitta ikun hawn ir-Rużarju qabel il-Qudiesa. Wara dil-Qudiesa jekk hawn xi familji jridu jagħmlu xi talba partikolari, jekk hawn xi ħadd irid jippreżenta l-uliedu, jekk għandkom xi grazzja x'titolbu, issa jkun hawn il-possibilità nidħlu fil-kappella fejn il-kwadru tal-Madonna u flimkien miegħi nagħmlu talb partikolari. Anke dawk li qalulkom biex titolbu għalihom irresqu t-talb tagħna anke fl-aħħar 3 Ave Marijiet li ngħidu fil-Qudiesa. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ixħed ħarsitna fuqna Marija. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna